Merbajna Daniela u llum se naralkom silta mill-ktieb Ikarus, it-tifel li kien jaf itir. Kitba ta' Xavier Pirotta b'adattament ta' Carm Seracino. Fuq il-gżira imbeda ta' Kreta, ħafna żmien ilu kien jgħix tifel jismu Ikarus. Missieru Daedalus kien inventur kbir. Kien kapaċi joħloq ħafna affarijiet interessanti bħal xi baqra tal-injam li tgargar waħedha jew xwabel li jiġġieldu bejniethom. Iżda Daedalus kien jaħdem għal Minosse, is-sultan kattiv ta' Kreta. Ikarus u Daedalus kienu jgħixu f'ħafna ġid fil-palazz tas-sultan. Jekk tonqoshom xi ħaġa, kienu jfaqqaw subajhom u warahom il-qaddejja ġejjin. Madankollu ma setgħux joħorġu mill-palazz, kienu priġunieri tas-sultan. Ikarus ma kienx isib x'jagħmel u xtaq ħafna jitlaq minn Kreta u jmur idur id-dinja. U jum fost l-oħrajn seħħet il-ħolma ta' Ikarus. Missieru qallu, ħajkollna nitilqu minn Kreta, is-sultan irid nibnilu għodot tal-gwerra u jien ma rridx nagħmel dan. Imma kif nistgħu naħarbu staqsa Ikarus? Is-sultan għandu gwardjan ma' kull bieb. Ħanaħarbu mill-gżira billi ntiru għal Daedalus. Ikarus ma setax jemmen il-widnejh. Kien jaf li missieru kemm il-darba kien għamel ħwejjeġ tal-ġubijiet, imma possibbli kien kapaċi jagħmel ġwiena ħitiru. X'taħseb saqsih Daedalus filwaqt li fetaħ il-bib tal-kamra tiegħu. Ikarus baqa' mibluħ. Fuq il-mejda kien hemm żewġ pari ġwienaħ ġganteski. Kienu eżatt bħal ġwienaħ tal-asafar, imma kienu magħmulin mix-xema u r-rix. Żbieħux għal Daedalus bi kburija. U se nużawhom dal-lejl. Dal-lejl staġeb Ikarus. Iktar ma ndabbru rasna malajr, iktar aħjar qallu missieru. Dak il-lejl Ikarus tela ma' missieru fuq il-bejt tal-palazz. Daedalus rabat il-ġwienaħ ma' dirajn ibnu. Jien l-ewwel u int ejja warajja, qallu. Huwa jilbes il-ġwienaħ. Kull ma trid tagħmel huwa li tagħti b'dirajk u ħalli l-riħ jiġorrok miegħu. Iżda żied jgħidlu, ittirx mal-baħar għax inkella ir-rax tal-mewġ ixarrablek ir-rix u l-ġwienaħ jitqalu wisq. U ttirx dejn ix-xemx lanqas minħabba li sħana tħoll ix-xema u tispiċċa fil-baħar. Ikarus beda jħoss roda ma' ġismu kollu. Issa x'jiġri jekk il-ġwienaħ tiegħu ma jaħdmux? U x'jiġri jekk jaqa' fil-baħar? Daedalus ħaġirja tajba u b'qabża intefa' mill-bejt filwaqt li fetaħ dirajh beraħ. Minnu fih ħakmu r-rieħ li beda jimbuttaħ lejn is-sema. Isa, ħaffef ibni, sejjaħnu bleħenoli. Ikarus bil-kemm beda jiflaħ iżomm fuq saħaj bil-biża', iżda ħa nifs il-ġewwa u ħa qabża minn fuq il-bejt. Għal-mument wieħed tal-wax ħassu qed jaqa', imma mbagħad ħassu qed jitla' l fuq. Fetaħ għajnejh u l-bogħod taħtu ra l-baħar ileq fid-dawl tal-qamar. Ikarus beda jwerżaq bil-ferħ. Arani pa! Beda jsejjaħ lill-missieru u nqaleb rasu l-isfel fl-arja. Attent! qajjat lura missieru. Għad baqalna ħafna biex naslu til warajja. Ikarus kontra qalbu wieġbu b'vuċi għolja ġej. Iżda meta sebaħ u x-xemx bdiet tiżred fis-sema, Ikarus bħal aktar eċitament. Tajt nistantirola minn lajkli, staqsa bejnu bejn ruħu. X'taħsbu li se jiġġielu l-Ikarus? U intom timmaġinakom tagħmlu bħalu? U x'taħseb li ikun ir-riżultat?